Il-prijoritajiet tal-Ewropa għandhom ikunu x-xogħol, il-ħolqien tal-ġid u l-ġustizzja soċjali. Għal dan il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat meta f'Madrid attenda għal kungress tal-Partit Soċjalista Ewropew. Ma' mexxejja oħra u l-kandidat tal-Partit Soċjalista Ewropew għall Presidenza tal-Kummissjoni Ewropea, il-Prim Ministru iddiskuta x'tip ta' Ewropa rridu. Il-messaġġ tagħna f'dan il-Kongress kien ċar illi l-priorità tagħna bħala gvern u nemmnu l-priorità tal-Kummissjoni Ewropea li jmiss għandha tkun il-ħolqien tal-ġid, il-ħolqien tax-xogħol, l-essenza li għaliex aħna neżistu bħala moviment, imma mbagħad li dak il-ġid jitqassam l-iktar mod wiesa' speċjalment fost dawk li l-aktar li għandhom bżonn. Fil-kapitali Spanjola kien approvat ukoll il-manifest elettorali tal-Partit Soċjalista Ewropew bil-bażi tiegħu tkun il-ġustizzja soċjali. Is-Segretarju Eżekuttiv tal-Partit Laburista Lidi Abela u s-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Laburista Mark Vella Bonnici iddeskrivew dan bħala manifest dirett li jitkellem fuq il-prijoritajiet tan-nies. Il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej Helena Dalli spjegat kif Malta qed isservi ta' mudell għal partiti oħra fejn jidħlu diversi joqsma, partikolarment l-ugwaljanza li teqpa l-bażi ta' twemmin tal-Partiti Soċjalisti Demokratiċi. Ħarsu lejna b'mod pożittiv ħafna għaliex jaraw lilna bħala mudell ta' kif għandu jimxi l-qudiem Partit Soċjalista fil-Gvern. Intant, waqt li kien Madrid, il-Prim Ministru kellu żewġ talbiet tal-qgħat formali mill-Prim Ministru tar-Rumanija Vjosa Dancila u l-kap tal-Oppożizzjoni Brittaniku Jeremy Corbyn. Waqt il-laqgħa mal-Prim Ministru Rumena ġew diskussi relazzjonijiet bilaterali kif ukoll il-politika Ewropea minħabba l-fatt li bħalissa ir-Rumanija għandha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Flimkien ma' Jeremy Corbyn kienet diskussa s-sitwazzjoni dwar Brexit bil-mexxej Laburista Ingliż jispjega l-politika tiegħu għażmien li ġej fil-Parlament Ingliż. Min-naħa tiegħu, Dr. Muscat tenna kif Malta trid li jkun hemm ftehim iżda li l-Unjoni Ewropea ma tistax tiċċaqlaq mill-prinċipji tagħha kif riflessi fil-ftehim propost. F'Madrid, il-Prim Ministru tenna wkoll l-elezzjonijiet tal-25 ta' Mejju huma wkoll sinjal ċar ta' fejn irridu nkomplu nieħdu l-pajjiż u l-Unjoni Ewropea. Huma elezzjonijiet sabiex naraw x'direzzjoni rridu mmorru aħna bħala pajjiż u l-familja Ewropea li ninsabu parti minnha. Jien sodisfatt ħafna li dan huwa messaġġ li ħankunu qegħdin inwasslu lill poplu Malti u Awċi anke permezz tat-tim eċċezzjonali ta' kandidati li għandna għall elezzjoni tal-Parlament Ewropew fil-25 ta' Mejju li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.